Jeremy u Lorraine Gambin ta' 68 sena u 67 sena rispettivament, kif ukoll Kevin Bonnici u Alexandra Bonnici ta' 67 u 66 sena rispettivament, huma żewġ koppji Maltin li tilfu ħajjithom fi traċedja li seħħet il-ħamis waqt li kienu fuq btala fil-Kroazja. Il-każ seħħ waqt li kienu abbord vettura li kienu qed isuqu mal-Kosta Adriatika meta għal xi raġuni tilfu l-kontroll tal-karozza bil-konsegwenza li waqgħu fil-baħar. Rapporti mill-medja Kroat qed jindikaw li l-kawża tal-inċident allegatament kienet illi ħassu ma jiflaħx untilef minn sensieħ. Jeremy Gambin kien ferm magħruf fil-qasam tal-basketball lokali kif kien coach tal-Luxol kif ukoll ex-player tat-tim nazzjonali Malti u kien anke għallim tal-edukazzjoni fiżika fl-iskola St. Michael Foundation. Il-karozza li kienet inkriet mill-erba' Maltin mill-ajruport ta' Zagreb instabet mill-Addasa u tellet mill-baħar il-ġimgħa filgħodu. Il-vettura erqet font ta' madwar 12 metru bil-ħaddiema tas salvataġġ jirnexxilhom isibu xi affarijiet personali bħal mobile phones, nuċċali ta' mara u anke ekel. Wieħed mill-Addasa f'kummenti li ta' lill-medja tal-Kroazja qal illi hu ilu madwar 30 sena f'dan ix-xogħol u qies dan l-inċident bħal wieħed mill-aktar diffiċli għalih. Intant, bosta kienu dawk li selmu li żewġ koppji fuq il-midja soċjali fejn kienu deskritti bħala persuni b'qalb tad-deb u li ċertament ħallew ħafna memorji sbieħ warahom. Bint il-koppja Gambin Ilona Busby saħqet illi l-familja kienet verament fortunata illi gawdiet lil ġenituri tagħha f'ħajjithom u li gburija li sejħilhom u missiera. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Basketball selmet il-memorja ta' Jeremy Gambin kif ukoll Kevin Bonnici li huwa wkoll kien ex-player tal-basketball. Se nibqgħu niftakruhom b'dik id-bissima kitbu bosta ħbieb tagħhom fuq il-midja soċjali. Messaġġi oħrajn ta' solidarjetà mal-qraba tal-vittmi waslu wkoll mill-Kumitat Olimpiku Malti.